Tnieda pjan strateġiku maħsub biex id-Dipartiment Tax-Xogħlijiet Pubbliċi jġedded il-missjoni tiegħu u jorganizza mill-ġdid ir-riżorsi fi ħdanu. Dipartiment li wasal ħafna benefiċċji fil-komunitajiet ta' pajjiżna u l-ħidma fih dvarja minn xogħlijiet żgħar sa kbar kif ukoll diversi servizzi tekniċi. Lan tal-pjan strateġiku hu li jżid it-taħriġ u l-iżvilupp tan-nies fi gradi tekniċi u industrijali li qed jingħata l-ewwel darba mill-Istitut għas-Servizzi Pubbliċi. Fl-isfond ta' sena ta' pjanar u twettiq bl-implementazzjoni ta' diversi proġetti importanti, il-Ministru Biex ħeġġeġ lill-uffiċjali kollha biex jipparteċipaw bisħieħ f'din ir-riforma bilan li dejjem jitjieb l-operat. Fadal in-nies li rridu nieħdu ħsiebhom, rridu nkomplu nħarġuhom u nirridimensjonaw l-iskop tiegħu, però skop li huwa relevanti ħafna. Pereżempju, dan ħajkun id-Dipartiment responsabbli mill-Malta National Park, l-ikbar park nazzjonali, l-unika park nazzjonali daqs setting ground tal-futbol li ħajkun qed jiġi ppjanat u anke segwit fl-implementazzjoni propri minn dan id-Dipartiment. Wallu nħass il-qudiem li din ir-riforma tkompli tħalli l-frott li fl-aħħar mill-aħħar ma jitgawdix biss minn nies taċ-ċivil imma jitgawdhom il-poplu Malti kollu. It-tnedija saret flaqa interministerjali bħala parti mis-sensiela pjanar u twettiq organizzata mill-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti Ewlieni. Matula l-Kap taċ-Ċivil Marju Kutajjar qal li kooperattivi bħal dawn huma opportunità biex il-ħaddiema jaqilgħu aktar flus u n-nies ikollhom iżjed sodisfazzjon fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.